Zaħwa Maltin u għawċin, madwar Malta u għawda xu kol mill-Australia u mill-Kanada għanna xie jaħwa jsegħuna u minn postijiet oħra ta' madwar id-dinja li jitkalmu bil-Malti, ovvjament. Ejja nitolbu u ejja niftħu qalbna għal-kelma tal-mulej lejla. Bis għaddis ningrazzjawk tal-kelma tijak, kellem inti minn fommi mulej, kellimna bil-kelma għaddisa tijak, opera fina, ħidma ġdida tal-Ispiritu Santu, mulej, u grazzi inti tifitħilna għajnejna, tippreparana u tkompli timmaturana u titrasformana biex nsiru dejjem nixbħu iktar li l-Sidna Ġesu Kristu permezz tal-kelma u l-Ispiritu Santu għall-glorja tiegħek missiera amen. Morru fil-ktib ta' Mattew kapitlu 25. 24. Illum ħankompli fuq it-tieni messaġġ il-jiem ta' Noe. Noe. As the days of Noah bil-Ingliż. Il-jiem ta' Noe. Mattew, infatti naħseb fuq il-jiem ta' Noe biss, naħseb għad baqali wieħed jew żewġ messaġġi oħra warda. Ġifieri l-lum ħajkun il-jiem ta' Noe part 2. Bdejnieh il-ġimgħa l-oħra, ġimgħa ilu. U kemm minnkom kontu hawnhekk ġimgħa ilu meta għamilna l-messaġġ. Jekk ma kontux hawn ma smajtuhx eżaż u semgħuh interessantissimu. 24 Mattew 24 u ħammorru fil-vers 36. Dan Ġesu qed jitkellem. Intom kontu tafu li Ġesu ma jħallinix fil-amat fuq rigward il-miġja tiegħu. Alla ma jħallinix ignoranti fuq dak li ġi u ħajkompli jiġi fuq din id-dinja. Il-Kristjan mhuwiex ignorant fuq dak, mhux ignoranti ġifieri għax naf ħafna Kristjani ignoranti fil-verità tal-kelma actually. Imma meta ngħidlek ġifieri min irid ikun jaf, Alla jarfu. He makes him know. U m'hemm bżonn tkun xi rocket scientist, just read this blessed book, the Bible. U tkun taf. Ħanaqraw daw il-tliet versi li Ġesu għoġbu li daħħalhom fil-predka ta' meta beda jitkellem u jgħallem fuq l-aħħar ta' żminijiet. Jiena għedtilkom ħafna affarijiet f'daw l-aħħar ġimgħat fuq rigward il-miġja ta' Ġesu Kristu l-aħħar ta' żminijiet il-ħatfa tal-Knisja għad baqa' ħafna xi ngħidu. Però jiena wieħed minn dawk li nemmen li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet u dejjem qed inqarbu. U nemmen ukoll ma niċċassax li jiena u inti il-ġenerazzjoni li naraw il-Ġesu. Issa, tgħidli mhux kollek kienu jaħsbu, infatti kollek suppost jaħsbu. Mill-bidu tal-Knisja sal-lum kollha suppost hekk naħsbu, mhux aħna rridu ngħidu dejjem ngħixu daqs Ġesu. Issa. Kristjani Ġesu xi lestu ruħ. X'inhu lestu ruħ. Ngħixu lesti. Amen. Imma fil-Bibja hemm indikazzjonijiet u jiena darba meta kont qed nikteb il-ktieb tiegħi Born from Above, fl-ispirtu tiegħi da tgħidilkom snin ħafna iktar assilu minn 2000 minn 1990 2001. Fl-ispirtu tal-mulej għalli inti taħseb li jiena ġejt biex inħalli l-poplu tiegħi fidlam. Taħseb li jiena ġejt għad nagħmel dak ġejt imbiċċer dik id-batija kollha biex ilkom xorta waħda ma tkunu tafu xejn. Ġifieri Alla lilna rridna nkunu nafu. Qed tifhmu? Però wkoll nemmen li mhux kulħadd mhux kull min jgħid li hu Kristjan huwa denju li jkun jaf għax ħafna Kristjani huma reqdin. Xi wħud raqdu daħlu ir-raqda tal-mewt. Il-bniedem li huwa denju għall-verità huwa dak li jixxenna għall-verità, mhux dak li huwa komdu fejnu.
F'Mattew 24:36 jgħidlek Ġesu dan. Dwar dak il-jum li ma jum tal-medja tiegħu. Is-sija, il-jum u s-sija ħadd ma jaf xejn meta se jaslu. La l-anġli tas-sema sena ftit. Għaw xi ħadd anġlu għaw? Xorta waħda ma jafux. U lanqas li ben ħadd ħlief il-missier. Issa ma nafx hekk intom x'hawnhekk indunajtu, x'hawnhekk hawn kategorija li Ġesu ma ndirizzax. Issa ngħidilkom minn ftit ieħor. Vers 17. Vers 37. Bħal fi żmien Noe. Bħal fi żmien Noe. Hekk tkun il-miġja tal-bin il-bniedem, mela 1 + 1, m'hemm bżonn tkun teologu. Mela, jekk inti tixtieq tkun taf kif l-affarijiet ħajkunu fil-dak iż-żmien li Ġesu jkun wasal biex jiġi, ħares lejn żmien Noe. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju, iż-żmien ta' qabel id-diluvju, kienu jieklu u jixorbu. Kemm minnkom għadkom tieklu u tixorbu? Dak sinjal li Ġesu ġej. Tara? Alleluja. Jiżżewġu u jżewġu. Sinjal ieħor li Ġesu ġej. Sa dakinhar li Noe daħal fl-arka. U b'xejn ma ntebħu. Xejn ma ntebħu. Sa naftit, kemm minnkom tiftakru għall-istorja ta' Noe? Min ma ntebaħx? Noe kien jaf. U l-familja ta' Noe kienet taf. Xettilkom? Vers 36 hemm kategorija ta' nies li f'dal passaġġ Ġesu ma ndirizzax. Id-dinja semma nista' d-dinja u semma l-anġli. Dawk ma jafux. Mela nut li tħares li TVM, in-net u s-Super One. Dawk żgur laqqas għandhom ħil. Imma hemm nies li huma ta' patt, li huma ħaġa waħda mal-Alla, li għandhom l-Alla li l-jum ta' tribu ta' Ġuda jammar fihom, li jafu xi ħaġa. They know some inside information. Halleluja. U ma n-nies tad-dinja b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħadd. U hekk tkun il-miġġa ta' bejn il-bniedem. Morru malajr fil-ewwel Tessaloniki 5. Kulħadd jgħid, issa tibżax jekk ma tifhimx għalissa sa nfehmilek. Kulħadd jgħid, aħna maħniex umani. Okay, tlieta biss qalwa. Aħna maħniex umani. Aħna Kristjani. Qabel ma jien uman, jien Kristjan. Qabel ma jien Malti, jien Kristjan. Qabel ma jien raġel, jien Kristjan. Għax Kristu jrid jiġi l-ewwel f'kollox. Għalhekk jekk kien Kristjan ma tbiddilx il-prinċipji tiegħek għal partit, għal gvern, għal mediċina, għal futbol, għal klab, għax inti l-ewwel qabel kollox Kristjan. U Kristjani għandhom DNA differenti mill-umani. Il-Kristjani għandhom DNA differenti mill-umani. Hemm preaching sħaħ fuqhom daw, fuq il-YouTube. Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Vers 1, Pawlu jitkellem bl-Ispiritu Santu. Dwar il-ħin u żmien
l-aħwa lil min qed jgħid? L-aħwa min huma daw l-aħwa? Kristjani. M'għandkom bżonn, m'għandi bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa l-jum li l-mulej jiġi għall-rida bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd fid-dinja jibda jgħid sejrin il-qudiem, hawn ħafna prosperità, hawn ħafna flus, tħabbru x'raskom, kollox okej, slim u mistrieħ. Iġi interessanti di. Mela Ġesu, ħafna qed jaraw li Ġesu ġej meta ġej xi gwerra dinja u mbagħad jiġi Ġesu. Bil-kontra, meta l-affarijiet sejrin tajba. Għaliex? Għax waqt li għax l-affarijiet sejrin ħażina, ħafna nies iduru lejn Ġesu. For selfish motives. Imma l-bniedem Kristjan tarfu li huwa Kristjan mhux waqt il-mart. Għax issa dort lejn Kristu għax imrat. Ningrazzja l-Alla tal-li dort lejn Kristu waqt il-mart. Inshallah xorta mhux ħajġħdek. Jew għax għandi l-problemi fi żwieġ. Grazzi mulej xorta Alla mhux ħajġħdek. Inshallah jinqeda b'kollox biex jirbħek. Ma l-Kristjan veru huwa meta xorta waħda kiesaħ, sħun, ħafna flus, ftit flus, prosperità, skarsità, inti tibqa' konsistenti mal-mulej. Anyway, ħankomplu. Dak il-ħin stess bħallu ġieħ fuq mara li tkun waslet għal-ħlas, tiġi fuqhom għall-rida u l-erda ma jeħilsu b'xejn. Fejni, Mrs. Condorado, fejni? Inti pregnant ux? Taf bejwetu ieħor meta ħatwelled? Meta jiġi d-tarbija ħatiħu xokk, qed tistennija ġejja u bejwetu ieħor taf meta ġejja? Bejwetu ieħor. Bejwieħed u bej ieħor. Ġiri meta jitwilet illi m'għandix jieħdej. Għandha xkien! Xkien, x'jaba? Dak min fejn ġie? Mela tkun taf li wasal? Id-dinja tkun taf? Le. Il-Kristjani jkunu jafu? Il-Kristjani jkunu jafu. Is-sija forsi ma jafuwix, għax Ġesu qal. Imma l-istaġun kunu tafu. Meta mara pregnant tidħol isptar, jista' jgħidula għadbaqalek 10 żjad, għadbaqalek ġurnata, għandek jumej oħra. Idħol malajra ġalwa Ġesa! Bum! Nimmaġina. Fi knisja ta' wieħed preacher wildet hemmhekk di waħda minnhom. L-aħwa intom m'intomx fidlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrida bħal ħallil. Intom ulit id-dawl u ulit il-jum. Aħna maħniex ulit il-lejl. Anqas ulit id-lam għalhekk m'għandkom m'għandniex norqdu bħal l-oħrajn. Iżda nisru u ngħixu bil-qies. Qed tgħix bil-qies int? Ġifieri tkun aware li Kristu qiegħed fil-viċin? Għax min jorqod bil-lejl u min jisker bil-lejl. La darba aħna wlit il-jum ejjew ngħixu bil-qies nilbsu l-kurrazza tal-fidi u l-imħabba u l-elmu tat-tama tas-salvazzjoni. Għax Alla ma għażilniex għall-għadab, imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela x'ġejja fuq id-dinja? Suppost tafu. L-għadab, il-korla tal-Alla. Limita lina sabiex sew jekk inkunu nisru, sew inkunu riqda, meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu. Għalhekk
inkoraġġu lil xulxin u ibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu. Issa morru fi ktieb ta' Ġenesi kapitlu 6. Ħammorru l-istorja ta' Noè. Ġenesi 6. Mela la Ġesu għalinna, waqt li jatfittxu Ġenesi 6, nixtieqkom taraw ukoll il-kapitlu wieħed ta' Koħlet, jon kella Ecclesiastes bl-Ingliż. Ħanorilkom malajr Koħlet wieħed, wara Salmi u Proverbi, vers 9-10. Din għattilkom id-darba l-oħra, dak li ġasar u dak li għad isir. Li ġara huwa dak li għad jiġri, xejn ġdid ma hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid ara din ħaġa ġdida. Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. Hemm ukoll kapitlu 3 vers 15 tgħid l-istess ħaġa. Infatti aħna fil-Malti għandna proverbju tgħid l-istorja tirrepeti ruħha. Ġieli għattu għantaw? History repeats itself. That's not just a cliché, that is a fundamental truth. Dik hija verità fundamentali. Dak li sar, ħanidukom mill-lat xi ħaġa interessanti di. Jekk intom tinnotaw, issa mhux ħadħol fid-dettall di, just tiħsib. Anka ġenituri jirrepetu x'għaddew il-ġenituri tagħhom. It-tfal jirrepetu x'għaddew il-ġenituri tagħhom. U meta jkunu l-affarijiet ħżiena, ma tixtieqx it-tfal tiegħek jirrepetu l-affarijiet tiegħek. Sakemm ma jkissrux dak iċ-ċiklu u verament jiġu trasformati bi Kristu Ġesu u jibdew ħajja ġdida. Imma vera, history repeats itself. Issa, ħanibdew naqraw minn Ġenesi kapitlu 6 vers 1. Dan huwa il-passaġġ fi ħafna x'titgħallem u ħanaqraw flimkien. Issa, il-jiem li aħna qegħdin ngħixu fihom jiena u int. Dak li naraw f'Ġenesi 6 qiegħed iseħħ qudiemna. Qiegħed iseħħ qudiemna. Fil-jiem li ġejjin bla Natalla, kelmu lej ma jbiddilx il-messaġġ, irid nitkellem iktar fuqha, u sinjali oħrajn li qed jiġru għadwarna li hemm ċans serju li jiena u inti l-aħħar ġenerazzjoni qabel ma jiġi Ġesu. Hemm vera, bis-serjetà. Vers 1. Fil-bidu Alla, sorry dik vers kapitlu 6 hawnhekk. Kapitlu 1. Mela, kapitlu 6 vers 1. Il-ħażen jikber fuq l-art. Tiġġama l-ewwel jibdew jiġelu l-bozzazz. Qed jikber il-ħażen fuq l-art. Le, mhux jikber biss, anzi nagħmluhom liġijiet. U ġara li meta il-bnedmin bdew joktru fuq l-art, tweldulhom il-bniet. Raw u li talla, dak il-kelma u li talla tfisser sons of men, jon kella ben Elohim, ġifieri u liet allat, jon kella allat, jon kella dak li jedulu bil-Hebru Nefelim. Proprio daw l-anġli qed jirreferi għal kategorija partikolari tal-anġli. Issa jekk inti jirnexxilek xi darba taqra l-ktieb ta' Asher u l-ktieb ta' Enok, kodba interessanti li mhumiex parti mill-kodba kanoniċi, skritturali u ispirati, imma huma kodba li huma ikkwotati fil-Bibja. Il-Bibja hemm kwotazzjonijiet minn ktieb ta' Enok u minn ktieb ta' Asher. Interessanti. Xi ħaġa interessanti wkoll hija li il-Knisja Ortodossa tal-Etjopja, jekk min se żball, waħda minnhom, jiġifieri one of the old traditional Catholic Orthodox Coptic Church, jirrikonoxxu l-ktieb ta' Asher bħala ktieb ispirat. Interesting li parti mill-canon books tagħhom. Issa ħafna Kristjani u ħafna teologi u ħafna riċerkaturi daw il-kodba jistudjawhom bħala history u hemm ħafna xi tgħallmu, ngħidilkom aqrawhom.
minn dak kollu li jiena qed nitgħallem minnhom minn daw il-kotba, sissa ma sibt xejn li jmur kontra l-Bibbja. Li jsib huwa affarijiet li jamplifikaw f'aktar dettall f'dak li l-Bibbja tiġi tgħidilna fuqhom. Qed tifhmuna? Jiġifieri mhux pereżempju bħal kotba oħrajn, pereżempju li huma miktuba anke wara Ġesu, jew anke pereżempju l-Koran min jgħidulkom pereżempju għax dak huwa ktib wara l-Bibbja. Dak hemm ħafna tagħlim li jmur kontra il-Bibbja minn cover sa cover. Qed tifhem? Jiġifieri dawn huma kotba mhumiex meqjusa bħala isperati, mhumiex parti mill-kollezzjoni biblika bħala inspired books il-kelma talla, imma kotba interessanti biex tkun tafx fihom. U il-Bibbja meta tistudja ċertu stejjer jamplifikaw ilek iktar. L-istorja ta' verament x'ġara qabel Noe. L-istorja ta' verament x'ġara minn Lot. L-istorja ta' x'ġara pereżempju minn Abel u Kain. Pereżempju daw l-anġli li qed jissemmemaw hawnhekk, dawk li jgħidulhom fil-kotba ta' Asher u ta' Enok, dak li jgħidulhom watchers. Ġieli smajtu bihom il-watchers? Mhux għall-loġġi ta'. Daw mid-dera kienu tip ta' anġli, kategorija ta' anġli li Alla kien poġġa fuq id-dinja li studjużi tal-ludi, tal-kotba lud, jemnu li daw l-watchers ħadu iġsma. U r-raġuni li kellhom jieħdu iġsma għaliex l-ispiritu m'għandux organi sessuali. Allura biex ikollok x'taqsam ma' uman, irid kollok ġisem biex ovvjament tista' tikkoobeta ma' dak il-ġisem l-ieħor. Spiritu m'għandux organi, qed tifhmu? Imma ħadu ġisem, issa x'għamlu daw? Waqgħu minn posthom, kont tagħmel messaġġ fuqhom qiegħed fuq l-internet, mhux fuq daw, fuq meta dawk li nies jaqgħu minn posthom. Anke Kristjani, by the way aħwa, tinsix li Alla għandu għal dawk li għandkom xi tip ta' rebellioni f'qalbkom. Għal dawk li ma jemnux li Alla fejħawlek għandek tikber bħala knisja kristjana healthy, mhux nitkellem xi knejjes li jgħalmu il-ħmerijiet u l-ereżijiet u jġibu id-dottrini minn fuq il-qamar. Sewwa jew minn xi derijiet u nibdew naraw violenza ta' skritturi u ta' prinċipji tas-salna galor. Nitkellmu fuq knejjes kristjani speċjalment apostoliċi. Alla għandu divine design. Alla poġġa l-anġli eżattament fejn jridhom. Poġġa il-kategoriji differenti ta' anġli eżattament fejn jridhom. Allura taħseb li lilkom li intom tissejħu li Alla fi Kristu tagħmlu li tridu. Għal dawk li intom qed tisimgħu u tiġru minn knisja għall-oħra. Issa qed nitkellem fil-kategorija ta' knejjes Kristjani healthy biss, ma tmux għal kulħadd. U inti għax ma qbilx mal-pastor, u għax ma ġbok xi ħaġa, u għax ma ħadlekx bidejk, u inti qed tiġi offendut minn kull ħaġa minn fajt banali għax għadek karnali u għadek ma rafx li Alla għandu design divin, inti qed tmur kontra prinċipji bibliċi fundamentali għal pjan u għas-sejħa ta' ħajtek. Illum anka li sar f'pajjiżna il-March for Freedom f'pajjiż demokratiku meta jkun hemm marċ paċifist, dak huwa dritt fundamentali umanitarju. Kulħadd jista' jagħmlu taqbel magħhom ma taqbelx għandek. Imma taf illum għaraf xi ħaġa minn ċertu ċirkustanza inqalat. Xejn ta' barmenaw. Imma ċirkostanza hija di li Alla jkun qed jittestja l-qlub u ħafna they fail the test. Alla jkun qed jittestja l-qlub u ħafna ma għaddux mit-test. Anyway. Vers 2. L-anġli mela ġara li meta l-bnedmin bdew joktru fuq l-art u tweldulhom il-bniet rawu li Alla, jiġifieri l-anġli jew dawk li jgħidulhom kienu jgħidulhom watchers skont il-ktib ta' Asher u Enoch, raw lin-nisa
il-bniet tal-bnedmin. U daw oġbuhom u l-dawk oġbuhom u ħaduhom b'nisa tagħhom. Id-darba l-oħra tulhom li dit fisser irrejpjawhom bisforz. Fil-babija inti ma tieħux mara, inti mara tiġi mogħtija lilek, mhux taqbad toħodha. Il-prinċipju biblikja, inti mhux Ġesu ġej, Ġesu Alla tajjielu lil-mara, il-Knisja Alla l-missier ta' il-Knisja lil Kristu. Amen. Anka fi żwieġ Kristjani, jiena u ħafna rġiel oħra imorru jitolbu lill-missier, il-mara, jekk ikollha missier jew l-omma, tnejn huma jekk jista' jkun, biex jagħtu lil binthom fi żwieġ lil dak ir-raġel. Dak huma kif l-affarijiet isiru bibliċi by principle of Bible. Issa, meta xi ħadd jaqbad u jaħtaf mara, dak fisser rape. Qabad. Ġifieri daw l-anġli li waqgħu minn posthom ġew irrejpjaw in-nisa. Ġifieri, mela x'għan nisa? Għandna DNA tal-anġli imma fallen, għalhekk jgħidulhom Nephilim. Nephilim tfisser the fallen ones, dawk li waqgħu minn posthom. Għamlu sess ma' nisa u produċew poplu ta' DNA mħalta. Kapix? Għana ġan fakkarkom. Bħalma żmien ta' Noe, hekk ikun iż-żmien li jiġi Ġesu. Id-DNA tiġi imħalta. Id-DNA tiġi imħalta. Jekk aħna qegħdin vera fi żmien tat-tieni ritorn ta' Kristu, żgur u 100% tiġi qed issir minn issa fix-xjenza biex ir-razza umana tiġi meqruda. Ħanerġa' nirrepeti. Ir-razza umana ħatiġi meqruda. Allura ma jibqgħux imbagħad iktar human genes u jisiru Wrangler. Jew Levi's. Issa, scherzi a parte. Hija reali di aħwa. Nixtieq nitkellem fit-tul, ma mhux ħajkolli ħin żgur illum, ma timmissjawx il-messaġġi tal-weekend li ġejjin jekk Alla jrid. L-aljeni u ilhom sejrin daw jeżistu vera. Kemm minnkom ma temmnux li jeżistu l-aljeni? Ġvintom kollha temmnu li jeżistu l-aljeni għal idejkom. Kemm minnkom temnu li aljeni jeżisti veru għal idejkom? L-aljeni huma fallen angels aħwa. Issa mhux ħaniftaħ fuqha ma xi darba nagħmel lezzjoni fuqha biss, dik biss. L-esperjenza ta' xi ħadd maħtuf minn xjaten u xi ħadd maħtuf minn aljeni hija eżatt l-istess. Però ħanajdilkom xi ħaġa interessanti. Min-nies kollha li rajt fuq YouTube u jgħadu xieta fuq dokumentarji ta' aljeni, l-ebda wieħed minnhom ma kien Kristjan. That should get you intrigued. Mela, ħankomplu. Mela daw ħadu nisa rejpjawhom u għamlu tfal minnhom. U daw it-tfal issa saru dawk li jgħidulhom il-ġganti, dawk li jgħidulhom in-Nephilim, dawk li jgħidulhom hawn min jsejħulhom pereżempju f'Deuteronomium kapitlu 3 vers 11 jsejħulhom Zamzummins, Deuteronomium 2 vers 20-27. Jon kella l-uliet ta' Anak. Per eżempju għandek fl-ewwel Kroniċi, meta David iġġieled ma mxiex kontra l-ġganti. Dak ma kienx wieħed ta' ġgant, kien hemm bosta ġganti. Issa, xi ħaġa interessanti, aħna f'Malta għandna l-ġgantija. Hekk mhux kombinazzjoni ta'. F'Malta jew għawdin imżomma. Il-ħajpoġiju.
Għaw min jgħidlek li ovvjament ħajdulek li huma għamluhom nies avvanza, ħanidħol fis-suġġett li ma xiex nidħol. Imma just intrigue, let me get intrigued you for the day. For the day, let's get you intrigued only. Okay? U l-mulej qal, ma tiqafx ruħi, ma tibqax ruħi aktar fil-bniedem għal dejjem għax laħmu, ismawni. Fil-bniedem Alla qal, ruħi mhux ħatibqa'. Fil-bniedem ruħi mhux ħatibqa'. U jkunu jiemu ta' 120 sena. Issimawni, qabel id-diluvju l-inqas persuna li għex kien Enok. U għex 360 sena. Il-pija, il-maġġoranza kollha qabżu 900 sena. Dak biss minn żgħir. 360. Vera. Qabel il-diluvju kollha kienu jgħixu ħafna iktar. Ħafna iktar. Tinsiex Alla ħalaqna li ku qatt ma daħal id-nub u qatt ma daħal il-ħmieġ tal-anġli li waqgħu minn posthom li kieku jiena u inti qatt ma nesperjenzaw mewta. Anki inkluż dal-ġisem. Aħna dal-ġisem ġi corrupted ta'. Imma ma kienx kreat corrupted. Għalhekk għandek bżonn iktar tuħu ħsiebu, illum rajt il xi ħadd. U għandu l-istess età tiegħi. Imma meta naraħ, qed qisni qed inħares lejn nannu. Qed illa nmassin, għandna skenxis. Men, dak iż-żejt mulej li tajtni, kemm qed jaħdem żgħir? Thank you, Lord. Jiena nagħmel facial ta' kuljum. Ndaħħal wiċċi fil-kalma u nagħmel facial. Il-Bibja xtejdilkom li Alla iżommilkom żmienkom, is-snin tagħkom daqs kunu bħal żgħażagħ. Amen. Vera tgħid fis-Salmi 103. U l-mulej qal ma tixbax ruħ, ma tibqax ruħi aktar fil-bniedem għax dejjem għax laħamu u jkunu jiemu ta' 120 sena mela minn 900 kważi xi ħadd ieħor kważi 996 Mettużela dak l-iktar wieħed li niżżela għal 120. Suppost jiena u inti nistgħu ngħixu sa 120 sena. Dak huwa messaġġ ieħor sabiħ u forsi xogħol minnkom tgħiduli mhux hekk ħanibqgħu imma ħanejdilkom għaliex. Għax jiena u inti mtellajn f'kultura, f'sistema, f'dinja li naħsbu bħad-dinja. Din il-Bibja mhix għad-dinja, din il-Bibja nista saltna tal-li għandhom DNA tal-la fihom. Dak huwa kors waħdu. Kien hemm il-ġganti li jsejħulhom in-Nefelim, daw il-ġganti minn fejn ġew? Mill-familja tiegħek żgur li le. U toqgħodu xtitqu għax naqqas minn dawkom ħawra minnkom għanelli. Jekk intkom għandkom dubju kelmu naqra l-mami. Jien u kien hemm il-ġganti dak iż-żmien u wara wkoll meta u l-età ismawni. Mela qabel id-diluvju kien hemm daw il-ġganti, ġifieri nies xi tip ta' razza li kienu mħalta bejn il-fallen angels u l-uman. Mela ż-żerrija u d-DNA umana ġiet mibdula. Issa din interessanti. Res u lej il-bniet tal-bnedmin u huma insomma mela issa l-biċċa xogħol di. Daw il-ġganti kienu preżenti sew qabel id-diluvju u sew wara d-diluvju. Daw kif baqgħu ħajji? Hemm risposta believe it or not fil-dan l-istess kapitlu. Kif baqgħu ħajji? Ġimilu kont qed nara dokumentarju li taħt id-dinja, ħanilkom ħafna mill-films li naraw aħwa, ma jkunu films xejn ta' ikunu qed jippruvaw jirrilisjaw ċertu veritajiet ftit.
Bis-seri ta' tnejlkom ta'. Kemm minnkom rajtu Godzilla vs. Kong? Qed tidimbu da ma rajtux vera da. Dak huwa sacrileġġ ma rajtux dak il-film. Morru wara, Godzilla vs. Kong, powerful. L-aħħar wieħed. Godzilla vs. Kong. Jekk qed nagħmlu ħitta hawnhekk fil-Knisja. Xrajt il-Blu-ray jiena nagħmluha. Imma fih ħafna parallel bibliku. Imma Godzilla iniżluh letteralment taħt l-art fid-dinja. Issa kien hemm dokumentarju reċenti li x-xjentisti sabu li kien hemm razza ta' nies li fi żmien id-diluvju daħlu taħt l-art. Tinsix, ered kollox li kien fuq wiċċ l-art. Xi ħaġa oħra. Il-Bibja tgħidlek li daw il-ġganti kienu preżenti qabel id-diluvju u wara d-diluvju. Ħankomplu. Daw kienu n-nies kbar imsemmija sa mill-qedem. Kemm minnkom eżempju ġieli smajtu Apollo intom. Jew Apollo jew jinnaf daw kien żej użaw. Daw wis probabbli ħafna jaħsbu studjużi li dawk li aħna ngħidulhom il-ġganti kienu daw in-nies li kienu ovvjament ma kellhomx l-arfin tal-Bibja, in-nies li ħarsu lejhom, allura tawhom ismijiet l-Alla tagħhom. Issa inti kieku jkunu Alla vera Alla ma jmutx, imma daw mietu. Sewwa, imma kellhom xi tip ta' statura u jekk intom tfittxu l-arkeoloġija, dan huwa studju interessantissimu ta'. Fl-arkeoloġija hemm skeletons, x'jgħidulhom skeletons? Skanetri kbar. Hemm skanetru, sabu skanetru wieħed partikolari li lilek jaqbadni jekk isek qed jaqbad sausage. Daqshekk kbir. Issa xi ħaġa interessanti di, meta fil-Bibja tgħidlek li Alla bagħthom fl-art imwieda u ġew lula bir-rapport qalulhom fajnejhom, aħna konna qisna ġurati. Kif tabdu ġurat? Bejt waħda. Ħdejhom aħna konna qisna ġurati. Aħna issa tgħidli pastor il-mamma mija kemm tidħol f'detta. Ħanejlek, jiena qabel ma nagħmel il-Bibja simbolika, l-ewwel nieħodha letterali. Għax Alla ma jiżbaljax. La hemm xi ħaġa li għadni ma pereżempju jiena di tal-ġurati u di tal-Anuki u di tal-NFL. Jekk kont kellimni 10 snin ilu, ma kontx nifhimha. Għax inti ma tiqaf qatt titgħallem, dejjem hemm xi tgħallem. Tista' tkun il-pastor tal-pastors kollha ma tiqafx titgħallem. Mela meta Alla fil-Bibja spirata ġiet miktuba li aħna qudiemhom konna verament bħal ġurati, hemm ċans li vera bħala sajż kienu u daqs ġurat u li ieħor daqs ġgant. Għax l-arkeoloġija turi li anke sabu sejbiet ta' skanetri ġganti. Allora mela x'qed tikkonfermalek aħwa li Alla dak li kiteb huwa tassew il-kelma qaddisa tiegħu. Li vera l-Bibja. M'hemm xejn xejdulhom ħrejjef. Dak jew m'hemm xejn ħrejjef hemm il-kelma tal-Alla. Imma x'inti għad għandek moħħok karawetta dek ma fimx. Ma jkun umli u titlob Alla, għallimni fuq għadi xi trid tgħid biha. Jgħalmek. Amen. Alleluja. Dejjem ovvjament ittuħodha fil-kuntest. Mela, ħankomplu. Ġenesi 6. U l-mulejra l-ħażen tal-bnedmin kien kiber fuq l-art u f'qalbu ma kienx għajr li jfassal il-ħażen f'jum kollu. Isma'wni din. Il-bnedmin ġew mħalta ma' daw il-fallen angels. Hemm il-lineage, il-nies ta' Kain li qatel il-ħu Ħabel. Sa ħaġa interessanti, Kain fil-Bibja tgħidlek li qatel il-ħuh, però jekk intom taqraw fil-Babja, illum ħad iskopru li jiena appoġġejtilkom skrittura fil-Bibja issa maġika ara ġejja. Sassibuha. Kemm inni naqra l-Bibja, illum rajt xi ħaġa li qatt ma rajtha. U qiegħda fil-Bibja. Intu kontu tafu għaliex Kain refa' jdejh fuq Abel.
Għaliex, aħna dejjem tallimna xejn u dik qiegħda fil-Bibja. Imma taf li tgħidlek fil-Bibja li Abel rafa' jdejh fuq Kajn l-ewwel. Taf li fil-Bibja qiegħda di. Imma ħassibuha x'għadnik f'poġġejtilkom jien issa Magic. Qiegħda ta' biss qiegħda ngħidilkom. Għad li ċajta issa ta' tal-Magic ma mhux għad jgħidu li ora dat jagħmel il-Magic. Imma kemm hawn minnkom tridu tarawha di ta' Kajn? Ara, mela, marra ħanorilkom ħamalaj. Marra fik tibda mhux Jeremija, Ġenesi, fit qabel. Kapitlu 4 rawa. Kapitlu 4. Kemm norilkom biss? Kemm norilkom? Era, vers 23. U Lamek għalli nisa tiegħu Għada, mela di waħda kien jisimha Għada. U l-oħra semmija Llum. Kollu waħda l-Għada u waħda Llum. Le, waħda jisimha Għada u l-oħra jien jisimha Zilla. Naħseb dabba jiena di. Insomma, isimgħu leħni qalilhom lill-uliedu, nisa tal-Lamek għatu widen għal-klimi. Tilt raġel għax ġerraħni. Ġili rajtu għadha fil-bibin dawn? Ġili rajta xina għatma rajta. Inti kont taf li ġifieri qabel refajdu fuq Kajn qabel ma Kajn qatlu. Kontu ta' fuq din inta. Ġili rajtu għadi. Jina għatma rajta di. Inti ġili rajta bro. Taf li hemm qiegħda fil-Bibja. U mhux jien appoġġejtilkom għal dawk li forsi qed jemnu għadi. Raġel ġerraħni u żagħżugħ għax benġilni. Mela issa l-istampa titbidden nara. Mela issa tagħmel sens għaliex Alla ma qatlux. Mela issa tagħmel sens għaliex Alla birek il-Kajn u għamillu marka biex ħadd ma jmissu. Hemm naqa' differenza issa. Dak huwa bufej ieħor. Ħankomplu Ġenesi 6. Ġieli rajtu għad il-Bibja kemm minnkom qatt ma rajtu għadi għajdet verta. Il-maġġoranza qatt ma rajta di. Taf kemm il-darba rajda dal-messaġġ. Unbelievable. Inni kemm inni 6 kważi 27 sena fil-mulej naqra l-Bibja kull jum. Qatt ma rajta di. Għal dak li jaħseb li sar jaf kollox, jaf iktar minn kulħadd. Praise the Lord. Gloria l-mulej. Għadhom somma anyway. Nisa tal-Lamek għatu widen għal-klimi. Insomma, morru issa Ġenesi 6. Komplu hemm. Just I wanted to prove to you li meta inti tibda tistudja l-iskrittura hekk. Aħna nidu ħafna affarijiet for granted smajnihom. U ħadna l-ġist tal-istorja b'mod ġenerali. Anyway. Mela, vers 7. Il-mulej qalin għaċċat minn fuq wiċċ l-art il-bnedmin li jiena ħlaqt mill-bniedem sal-bejjem mill-ħlejja li tkaxkru fuq l-art sa tjur tal-ajru. Għax jien sobin li għamiltom ġifieri Alla d-dispjaċih li ħalaq il-bniedem. Issa, hemm ħafna x'nista' ngħid ukoll di fuqha. Alla s-sabiħ għal-bniedem mhux jiġifieri għax Alla id-dispjaċih u Alla bad lill-bniedem. Imma minħabba il-bniedem fiex daħal u fiex tfixkel u fiex minx maċiex ġim ħallat. Msam minwi. Jek xi darba nidħlu fuqha, nitkellmu fuq aktar. Għax jien sobin li għamiltom u Noe sab ħnina qudiem il-mulej. Għaliex Noe sab ħnina fuq il-mulej, qudiem il-mulej. Dan hu n-nisel ta' Noe. Noe kien bniedem ġust. U kien perfett fost in-nies ta' żmienu, kien jimxi sewwa ma' Alla. Lil Noe tweldu Sem, Ħem u Ġafet u l-art ħasret quddiem Alla u mtliet bil-vjolenza. Xi ħaġa interessanti, Kajn kien violenti. Il-Bibja tgħidlek li Kajn mar u għamel poplu għalih, issa fl-istess ħin għandek il-poplu ta' Kajn. U għandek il-popli dawk in-nies li bdew jitħeltu bejn l-anġli li waqgħu. F'dak iż-żmien
studjużi tal-Bibja jgħidu f'dak iż-żmien qabel ma kien hawn id-diluvju ħadd iċċessaw. Għax verament jiena dawn l-offerta qed nitbierek bihom. Dak iż-żmien kemm hawn nies bħalissa fuq id-dinja? 7 biljuni? Taf kemm kien hawn nies dak iż-żmien qabel id-diluvju? Li kienu kollha ħamsra bej 5 u 10 biljun ruħ. Daqshekk jikkolkolaw l-istudjużi li kien hawn nies dak iż-żmien. U kollha nqerdu ħlief 8. Kemm idejqa s-salvazzjoni? U Alla ħares lejn l-art u ra li kienet imħassra għax kull ħliqa ħajja, ħlief Noè u wliedu, kienet awġet triqta fuq l-art. U wara għal għalija tmiem il-ħajjin kollha wasal għax imtliet bil-vjolenza l-art kollha minħabba fihom. Hawn jien se neqridhom minn fuq wiċċ l-art, minn fuq wiċċ l-art. Din mhux kombinazzjoni qed jgħidlek minn fuq wiċċ l-art. Mhux kombinazzjoni. Għamel għalik arka tal-injam. Insomma, mbagħad jibda jgħid id-dettalji kif għandha tkun l-arka. Vers 17. Arani jien se nibgħat diluvju ilma fuq l-art biex neqret kull ħliqa li nnifsa li fiha nifs il-ħajja taħt ismewwiet u kull ma jinsab fl-art jinqeret. U jien nagħmel patt miegħek. This is the good news. Jiena nagħmel patt miegħek. Inti tidħol fl-arka. Jiena nagħmel patt miegħek. Inti tidħol fi Kristu. Inti u wliedek, martek u n-nisa ta' wliedek miegħek, imma mill-ħlejjaq tad-dinja kollha, minn kull xorta ta' annimali 2, minn kull xorta tdaħħal fl-arka, ok. U x'jidħlu fl-arka miegħek. U hekk, vers 22, għamel Noè, għamel kull morna l-mulej. 1. Naraw li daw il-nefelin, daw il-ġganti, darba l-oħra tilkom frażi li hija kontroversjali. Għaw min jemmen u jiena nemmina li għaw razzez ta' żerrija tas-serb. Iż-żerrija tas-serb. Għaw razzez sal-lum il-ġurnata, jiena nemmen li jeżistu fid-dinja, li huma mħalta għandhom id-DNA tagħhom diġà mħalta. Però fid-dinja li qed ngħixu bħalissa u għalhekk intom toqgħodu attenti, oqgħodu attenti u tagħmlu xejn li jekk l-Ispiritu Santu ma jmexxikom biex tagħmluh. Għax ħajn qiegħda bix-xjenza. Id-demonju ħajn qiegħda bix-xjenza. 100%. Tafu fil-Apokalissi 18 vers 24 tgħidlek li permezz tal-farmakija jinqarraq bid-dinja kollha. Għalhekk qegħdin inkom oqgħodu attenti. Għax aħna qegħdin vera fi żmien Noè, taf x'ħajamel u din mhux qed jagħmluha fil-moħbita li ħajbidlu d-DNA tal-bniedem. Li mhix qiegħda fil-moħbija. Tgħidli allura jiena ħadd il-vaċin issa ħajbidil id-DNA. Mhix qed ngħid 100% hekk, qed ngħid li one thing, xi ħaġa dejjem ħatasal għal xi ħaġa oħra ħatasal għal xi ħaġa oħra u ħajjispiċċawk qabli jboġġuk f'sitwazzjoni fejn inti bil-fors ikollok tieħu l-marka tal-bima. Xi ħaġa interessanti fl-Iskrittura tgħidlek fl-Apokalissi kapitlu 13 li hu l-Antikrist iġiel lil ħafna jieħdu l-marka. Issa, jonkella bl-Ingliż jgħidlek, he makes many to receive the mark. Fuq tal-marka hemm messaġġ ieħor għalih. Li qed ngħidilkom aħna qegħdin neżistu qed ngħixu fi żmien li jiena u inti x'qalilna Pawlu skont l-Ispiritu Santu fl-ewwel Tessalonika kapitlu 5. Għejxu wake up. Għejxu I mean. Għejxu
alert. Tridu tgħixu ma tistgħux torqdu. Ma tistgħux torqdu. Maħniex dak iż-żmien. Xi ħaġa wkoll hemm ħafna punti hawnhekk. Praise and worship team, would you please come? Ħanispiċċa ftit minuti oħra, mela wait. Qabel il-flat kienu jeżistu daw il-ġganti li bidlu d-DNA tal-umanità, isimgħuni issa. Għaliex kombinazzjoni l-umanità kollha erid Alla? Ħlief lil Noe u l-dar tiegħu. Għax huma biss baqgħu ġusti quddiem Alla u magħhom biss Alla għamel patt. Isimgħuni Alla, aħwa. Għal dawk li Alla għandek patt miegħek, għax inti jekk inti ta' Kristjun għandek patt Malla, il-mulej qed jgħidlek dal-kliem, daqs li kieku qed jgħidulek minn sema issa. Int protetta u int protett fija. Tibżax, jien nipproteġi u dejjem ipproteġejt il-poplu tiegħi. Jekk tibża minn xi ħaġa, itlobni u jien natik. U tlobni u jien norik. Timxix fil-biża. Tħalli taqax taħt it-teddid ta' nies li huma pupazzi tal-Antikrist. Alla qed jipproteġi l-poplu tiegħu. Il-bieraħ stess jew il-bieraħ l-ewwel għandhom fl-ispirtu tiegħi smajta ċara. Ibni jgħid il-poplu tiegħi jien qed nipproteġġihom. M'għandhom għalfejn jibżgħu minn xejn. Jekk jiena u inti nibżgħu bħad-dinja, aħna qed ngħixu bħal nies mingħajr patt. Aħna nies li għandna patt taħwa. Amen? Għalhekk ngħidlek imxi fl-imħabba, imxi bil-fidi, imxi bl-obbedjenza. Amen? Alla jippreserva bħalma dejjem jippreserva bil-Bibja, jippreserva l-poplu ġust, il-poplu li għandu patt miegħu. Amen? Għalhekk m'għandekx għalfejn tibża. Glorja lil mulej. Fil-ktib ta' Ġenesis kapitlu 6 vers 7 u anka vers 17, daw il-ġganti li kienu mixed breed ta' bejn l-anġeli waqgħu u l-umani, li rajnihom qabel id-diluvju u wara d-diluvju, li daw li kellhom il-ġenituri tagħhom, issa l-ġenituri tagħhom saru quliet id-demonju. Id-demonju hemm talim sħiħ fuq id-demonology. Ħafna teologi jemnu li d-demons huma l-ispirti ta' daw il-ġganti li baqgħu għaliex. Għax la jistgħu jgħixu fir-realm tal-ispirtu, laqqas jgħixu fir-realm tad-dinja, allura għandhom realm xi ħaġa interessanti ta' taħwida bejnietu, għax huma żewġ razzet imħaltin. Għalhekk huma demons, issa interessanti, l-anġli ma jfittux ġisem huma l-fallen angels li jfittxu ġisem. L-anġli kontenti u ħfief. Bix-sugar free. L-anġli ma jfittxux, l-anġli l-lum, number one, l-anġli huma qed jaqdu l-Alla. Ma jfittxux li jagħmlu sess man nies. Li jagħmlu jfittxu li jagħmlu sess man nies. Huma d-demoni li huma l-ispirti ta' Nefelim mal-umani. Li meqruda l-ġisem ġie meqrud imma l-ispirtu baqgħu. Li għad iridu jiġu mitfuha fil-bellija tan-nar. Għalhekk inti, jekk jiena nsaqsikom hawn, 100% ġa ngħidilkom, jekk jiena nsaqsikom hawnhekk kemm hawn minnkom li xi darba kellkom esperjenza u ħassejtu spiritu qed jipprova jagħmel sess magħkom, naggarantilkom nafskom tollu jdejkom. U dan it-test għamiltu fuq Knisja Kristjana l-Amerika, belħuni. Madwar 80% kellhom esperjenzi fl-irqat jew jipprova jallaqhom jew jipprova jagħmel sess magħhom. Imma jekk intom tkunu mmarkati bid-dem ta' Kristu u jekk intom timxu f'obbedjenza tal-patt, ma jistax imissek laqal bis-seba' żgħir. Halleluja. Alla għamel patt miegħi u miegħek. Biex aħna niġu preservati biex nkunu l-poplu tal-la fuq din id-dinja.
Ovvjament, mill-kreaturi kollha tad-dinja, Alla ma ħlaqx ma eritx il-ħut. Il-ħut baqgħu l-istess. ċaġa interessanti, l-lum qed nara dokumentarju ieħor kombinazzjoni, għax nħobbna f'dawn l-affarijiet. Ħafna pereżempju insetti u annimali li ħafna xjentisti li ċaħdu lilla jgħidu għandhom miljuni ta' snin, li jiena ma nemmen l-ebda m'għandhom l-ebda miljun ta' snin, jiena nemmen biss huma kwistjoni ta' eluf ta' snin. Huma l-istess insetti li għandna l-umana, huma l-insetti ta' skont ix-xjentisti huma ta' miljuni ta' snin. Anka l-istess sajz. Anka l-istess sajz. Hemm il-kbar iva, umnalla tlifna ħafna minnhom kbar, għax inti dejqek dubbina żgħira ħseb dubbina ta' żig. Minn kokku ġibuha pett id-dar trabbuha. X'inhu l-pett tiegħek dubbina? Jew xi ġurata. Halleluja. Eżis aħwa. Fis-Salmi 34, tal-messaġġ sa' ngħidulkom jiena number 1 biex intkom tkunu dejjem tgħixu mqajma u preparati u tgħixu vera għal Kristu. Tagħmlux kompromessi mad-dinja. Id-dinja m'għandha xejn tagħtikom ilkom. Anzi, id-dinja naf x'għandha x'toħodlok. Mhux ittik. Fil-ktieb tas-Salmi vers 34 marru hemm malajr. 34. Skrittura sabiħa immens u ta' inkoraġġiment. 34. Vers 20. Gbaru mal-ħsarat tar-raġel sewwa, tal-raġel ġust, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. L-ewwel Romani kapitlu 5. Romani 5. Jiena u inti ġejna protetti u lilna lil-mulej dawk li huma vera ta' Kristu daħħalna fl-arka. L-ispirti m'għandhomx seta' fuqek. Id-dnub m'għandux seta' fuqek. Il-mamul u s-saħta m'għandux seta' fuqek. Jekk inti ma toqgħodx tgħid għax il-mamul saħtitni u seddi tibqa' xtejta dik. Issa jekk inti ndimt twilit minn ġdid, issa ebda jgħid Alla fuqek. Issa jekk ikolli xi kelma mill-ispirtu jien u Alla jindika li xi ħaġa, inti ġast tirċievi. Imma inti ikber fl-identità tiegħek fi Kristu issa. Imma simgħu x'tgħid l-Iskrittura. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 1 u Romani kapitlu 8. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 1 vers 10 tgħid. Stennew ġej mis-sema lill-Imru Ġesu li juqajjem mill-imwiet. Ġesu li ħalisna mill-korla li ġejja. Meta kien hemm id-diluvju x'ġiet fuq id-dinja il-korla talla. Imma mhux għan-nies talla. Nies talla kienu sperjati, kienu maħlusa. Kienu protetti, kienu kaverjati. Jiena kemm il-darba tilkom jiena la nibża mid-demonju. Minix nibża mill-kolla talla għax naf li jiena ġejt maħlus minna, li nibża minn Gordon Ġammanġi. Għax il-dak għadda messaġ inkeċċa il-barra. L-oħrajn ħatta torrat. I cannot say Gordon in Jesus' name, get out! Romani kapitlu 5. Min vers 7. Bil-kem wieħed ħanibda minn vers 8. Iżda l-lawrina li mħabbat jew meta Kristu mitalina, aħna li konna għadna mid-imbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu insalvaw mill-korla talla li ġejja fuq din id-dinja. Insalvaw permezz ta' Kristu. Aħna qegħdin dak iż-żmien aħwa. Xi ħaġa powerful ħanaqra ħilkom di u nispiċċa b'di. L-ewwel 10 ġenerazzjonijiet
forsi uħut minnkom tafuha, ma għalok li ma tafuwix. L-ewwel 10 ġenerazzjonijiet l-ismijiet għandhom il-Vanġelu sinifikat fuqhom. Ħanedhomkom. Nibdew minn Adam li jfisser raġel. Mbagħad għandek il-Set appuntat, tfisser appuntat. Enos li tfisser mortali. Kajnan li tfisser diqa u dwejja. Maħalael tfisser Alla imbirek. Jared nizel u ġi fostna. Enok tfisser talim jew jallem. Metuzela tfisser il-mewt jew iġġib. Lamek disperazzjoni u Noa tfisser mistrieħ. U dawk l-ismijiet tal-ewwel 10 ġenerazzjonijiet Alla qed jgħid li dan ħajkun il-Vanġelu. Bniedem ġie appuntat, bniedem li jkun bniedem mortali, mimli diqa u dwejja jew kella kollu d-diqa, li huwa Alla l-imbirek li jinżel fostna jgħallem u l-mewt tiegħu iġib il-ħafna li huma despairing fil-mistri. Gloria lil Mulej. I am not despairing. I am Noah. The world may be expecting a flood, but I am resting in the ark. Id-dinja tistenna d-diluvium, issa mhux diluvium, issa cookout ġej. Id-dinja tistenna n-nar tal-la. Ma jinaw inti din fil-mistrieħ, Noa tfisser mistrieħ. Aħna din fil-mistrieħ. Imma dawk li aħna fil-mistrieħ ma jfissirx norqdu. Iridu kontinwament nafu li ġej u lesti biex nieħdu titjira. Amen. U in the meantime, nkomplu wissu ħafna ħajt u ħafna ħajwaqgħukom għaċ-ċajt u inti komplit bissem. I'm fine. Għamlu għal il-missieri lewa, jamlu għalili. Għamlu għal il-Sidi Kristu, jamlu għalili. X'għandi x'nitlef? Xej. X'għandhom xi tilfu? Kollox. Amen. Ara ma tmorx tiġġielet għal-Vanġelu. Ara ma tmorx tuqgħod targumenta fuq il-Facebook. Għamel pjaċir lilek, lili, is-saltna u l-River of Love. Tox argumenta. Tpaxxix il-għadu u taqax għal-ġisem u tkun xkarnali. Ibqa fil-mistrieħ. Min ipala fil-vojt, Alla ta' dik il-barka glorjuża, mirakoluża tisima delete and block. Use it. Amen? Għajn umu bil-faħu. Halleluja. ħatu pjaċir. Itallimtu xi ħaġa lejla. Grazzi Ġesu. Kemm minnkom il-lejla ħadu ħorġu mibdula, mbierka. Amen. Għajnu li dejna l-mulej nirringrazzjaw il-Alla Sidna Ġesu Kristu. Għal dawk li intom idinaw għal ewwel darba, għal dawk li jattaraw dan il-messaġġ fuq il-YouTube jew Facebook. Hemm ħafna xi tallem fuq dan is-suġġett, kemm affarijiet li huma forsi smajthom l-ewwel darba strambi, nstemaw kontroversjali. L-importanti tkun fil-Bibja u fejn ma tifhimx studja, aqra, fittex. L-importanti mhux daw fl-aħħar mill-aħħar fejn int ma' Ġesu. Dak li importanti, fejn int ma' Ġesu. Jekk hawn xi ħadd li pastorina rrid inkun żgur li qiegħed sew mal-mulej u nixtieq nagħti ħajti lill-Kristu llejla, nixtieq nkun żgur li insalvat jew salvata u nixtieq nkun żgur li d-nubiet huma maħfura u ismi ma ktib fiktib tal-ħajja. Hawn xi ħadd illum jixtieq jagħti ħajti l-Kristu l-ewwel darba għal idejk. Għal idejkom, ma dawk kollha tixtiequ tagħti ħajtkom il-mulej għal idejk. Grazzi Ġesu, min iktar għal idejkom. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, għajdi talba warajja minn qalbek, għajda bis-serjetà.
Ejda verament minn qalbek. Ejda talba wara da kollu li rajtu dejkom. Ejda wara da talba jgħidu Mr. Addis. Grazzi li inti preparajt li l-arka, mulej. Grazzi ta' ibnik Ġesu. Grazzi li inti testiedni biex jina nidħol fi Kristu u Kristu jidħol fija. Ġesu, għandi bżonnok. Ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Kun inti s-sejt u s-salvatur tijaj. Millum il-qoddim mulej, ejni biex nejx għalik. Mulej jiena nagħmel parti mill-poplu tijak. Illum minħabba l-Ispiritu Santu li jamar fija, għandi DNA talla fija. U grazzi mulej li x-xitan ma jistax imissni. Grazzi tal-fejqan li għad jaħdem fija. Grazzi li sejjaħt li għaziltni. U l-lum sejjaħ li ibni u binti. Grazzi mulej li permessa s-salib tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, illum jien salvat. Nadi glorja u tifir. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Għatu ċebxi bagbira lil-mulej għahma. Halleluja! Grazzi mulej! Ikkalla jrita ħwa. Bħallum ġimma nkomplu fuq dan is-suġġett. Qed joġobkom dan is-suġġett? Kemm interessanti hu. Kemm qed nitgħallem jien. Per esempio, di tal-ewwel waħda, di speċjalment di ta' Kajin u Abel qatt ma rajtha f'ħajti qatt. Għaskon naf li għadha fil-Bibja. Għallissa l-istampa titbiddel. U ħan istudjaw għadi. Issa l-istampa titbiddel. Mela, mux, mela, hemm raġuni għaliex ħalla birku xorta waħda. Kemmu kbir il-mulej, għalek meta ma tifhimx, għajdlu mulej mux għed nifhem, urini. U għalla jurik. U għabli jurik 20 sena oħra. Għax għabli ma jmux jitik xi laħma sa u tifgak. Forsi jina issa kon kapaċi nirċivi għadi. Ek, dan huwa l-waqt. Mux għax kienet ħadfix kienni forsi qabel, imma issa kondenju nirċivija din il-revelazzjoni għax issa fettixta. Amen. Hallelujah. As YouTube viewers u Facebook, God bless you, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Ftakru nintaqgħu hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' 6 fis-7 fil-għoxija, il-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you.